F'artiklu firmat mill-korrispondent tat-Times fi Brussell Ivan Camilleri jingħati li l-karatteristika li tiddeskrivi din il-leġislatura hija d-djufija tal-Gvern. Ivan Camilleri huwa ġurnalist meqjus qrib ħafna ta' Richard Kakija Caruana u anke ta' tmexxija ta' Lorenz Gonzi. L-artiklu fil-European Voice jgħid li b'siġġu wieħed maġġoranza fil-Parlament Gonzi sapruħu jaħli ħinu jiġġieled l-inkwit intern fil-partit tiegħu u fil-grupp parlamentari. It-tmexxija ta' Gonzi hija waħda inċerta u hemm sinjali li qed jispiċċa priġunier fil-kastell tiegħu innifsu jgħid l-artiklu. Lorenz Gonzi qed jieħu deċiżjonijiet maħsuba biss biex iwaqqaf l-inkwit intern filwaqt li qed jinqata' aktar u aktar mill-bżonnijiet u l-problemi tan-nies. Ivan Camilleri kien identifikat minn John Dalli li ntuża minn Kastilja biex ittajjar mill-kabinett fl-2004. Il-ġurnalista Times kiteb fil-European Voice li Gonzi rnexxielu jeħles minn John Dalli billi bagħtu fi Brussell bħala Kummissarju Ewropew. Camilleri qal li Gonzi kontrolla lil membri parlamentari l-oħrajn billi kkuntent tal-ambizzjonijiet tagħhom u laħħaqhom assistenti tal-Ministri. Il-karikaturista tal-European Voice ipenġi lil Lorenz Gonzi bħala miexi fuq ħabel dejjaq bl-araq ħirex minn ġbinu, iżomm bibja f'idejh u taħtu sharks għaddejjin lesti biex jikluh. L-artiklu hu parti minn strateġija ta' Ivan Camilleri biex aktar ma toqrob l-elezzjoni jibda jxaqleb aktar lejn Lorenz Gonzi u tmexxija tal-Partit Nazzjonalista.